Ftit sigħat qabel mal-poplu Malti u msejjaħ biex jażel lill-membri li se jippreżentaw lil pajjiżna fil-Parlament Ewropew u fil-Kunsilli Lokali, il-Kap Nazzjonalista Bernard Grech reġa' ikkonferma li s-sussidji li qed jagħti l-Gvern biex iżomm stabbli l-prezzijiet tal-enerġija u l-fuels għandhom jifqu. Dan għax skont Bernard Grech mhumiex sostenibbli. Lil Bernard Grech sibnieh eżatt kif spiċċa l-aħħar dibattitu tal-Awtorità tax-Xandir li fih ukoll beda jmeri dak li qal hu stess. Sussidji gidba li ilu jipperpetwa għal dawn l-aħħar xhur. Saqsejtu għid li fejn għatta? Kif ħareġ mid-dibattitu, iffaċċjajnieh bid-dikjerazzjonijiet li kien qal hu stess u saħansitra reġa' irrepeta dak li kien qal. Dr. Grech, ħansemmak waħda din il-kliem. Li tibqa' tissussidja l-enerġija żgur li mhijiex l-aktar għażla sostenibbli. L-Ewropa qed naraw li l-prezzijiet tal-electrical fuel qed jolew hawn kriżi tal-enerġija u l-gass. Kemm inti mħasseb dwar dan? L-ewwel ħaġa rigward il-prezzijiet, meta l-prezzijiet bħalma ġara fl-2008, 2009, 2010, 11 u 12 jolew internazzjonalment jolew għal kulħadd. Dan tiġdu jiġifieri inti. Ovvjament huma klip selettivi illi fejn jiena spjegajt li ħaġa dejjem l-importanza tas-sussidji, però wkoll irridu nifhmu li iva is-sussidji li jkunu qegħdin jingħataw ikunu qegħdin jitħallsu propju mill-fondi illi jkollu l-poplu li qed jissellef il-poplu. Nibqgħu nemmnu li s-sussidji huwa importanti illi jingħataw, però nifhmu li s-sussidji mhumiex sostenibbli għal dejjem. Għaliex fl-aħħar mill-aħħar l-ekonomija ta' pajjiżna trid tibqa' tissaħħaħ u trid tibqa' allura għaddejja b'saħħitha. Fid-dibattitu bejn iż-żewġ mexxejja, il-Prim Ministru Robert Abela innota il-problema ta' kredibilità tal-kap tal-Oppożizzjoni fejn spjega li bil-kontra dak li trid l-Oppożizzjoni li hekk il-prezz jola barra jola f'pajjiżna, Gvern Laburista jassigura li kontijiet tad-dawl għall familji u n-negozji jibqgħu stabbli, jiġifieri ma jolgħux.